Suċċess kbir għal Creators Malta li bl-appoġġ tal-MP Francis Zammit Dimech irnexxiela tikkonvinċi lil YouTube biex kreaturi Maltin illi tellaw videos fuq YouTube jibdew jitħallsu għal dan ix-xogħol. Net News tkellem ma' Fabian Borch, il-fundatur ta' Creators Malta, dwar dan il-pass importanti. Fl-aħħar il-Maltin ġew rikonoxxuti u l-content creators Maltin issa jistgħu fuq il-videos jittellaw huma stess ikun jistgħu jagħmlu sistema ta' monetization li jaqlih li bekk ikunu jistgħu jerġgħu jiġġeneraw il-fondi biex ikomplu jtejbu kemm il-kwalità li għandhom huma stess u pratikament anke jagħmlu karriera ġdida minnha. Din l-idea ġiet wara li t-tifla ta' Fabian Borch bdiet tipproduċi videos, tuża l-apparat tagħha u l-ħin liberu tagħha. Bdejt petizzjoni biex propju fuq it-talba tat-tifla tiegħi, għax it-tifla tiegħi propjament bdiet kollox, bdejt petizzjoni biex inkunu nistgħu nitlu f'dan il-programm. Dan kien possibbli bl-appoġġ tal-MP tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammit Dimech li jagħmel pressjoni mal-Google biex dan il-ħlas jibda jsir. Li l-kreaturi Maltin u Għawċin irid ikollhom l-istess drittijiet bħal kreaturi minn kull pajjiż ieħor. Issa, il-pass li jmiss li dan il-ħlas jibda jsir anke minn Facebook. Fil-fatt fi Brussell Zammit Dimech u Fabian Borch kellhom laqa ma' Facebook dwar dan. Aħna maħniex pajjiż li insinifikanti, minkejja ċokon tagħna l-Eurostat turi statistika qawwija li fil-fatt aħna il-pajjiż tagħna jirrenkja t-tieni post l-iktar li juża Facebook f'din il-każ. Da fost il-membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Fabian Borch nieda petizzjoni illi tinsisti biex Facebook jinkludi lil Malta fil-programm Ad Breaks. Kif nafu Facebook għandu sistema simili dak li jissejjaħ Ads Break. L-Ads Break huwa mod kif minn titella kontenut fuq Facebook jista' joħloq spazju fil-nofs, fil-bidu, fit-tarf fejn jkun jixtieq il-kreatur, fejn jkun hemm reklami u aħna rridu li l-introjtu minn dawk ir-reklami jibqa' Malta. 87% tal-Maltin jużaw Facebook, ċifra li tpoġġi lil Malta fit-tieni post fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u 75% tan-negozji Maltin jagħmlu użu minn Facebook biex jirreklamaw il-prodotti u s-servizzi tagħhom.